se nibqgħu nikkonvinċu biex nuru li aħna gvern alternattiv u nresqu is-soluzzjonijiet. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt intervista li kellu mal-ġurnalista l-Malta Today Kurt Sansone. Ser nibqgħu nkunu l-gvern alternattiv, li nkunu proattivi, li nresqu il-proposti tagħna u li meta nikkritikaw b'mod kostruttiv fejn irresqu wkoll il-proposti u s-soluzzjonijiet tagħna. Alex Borg tkellem dwar bidliet importanti fl-istatut tal-Partit Nazzjonalista, bidliet li mhux se jkunu kosmetiċi. Din kif wett ser tkun bidla rivoluzzjonarja li qatt ma kienu bħala fil-partit. Din ser tibdel totalment id-dinamika fil-partit. Ser tibdel totalment l-istrutturi fil-partit. Daħal tkun waħda rivoluzzjonarja li nemmen li ser iġib il-partit iktar dinamiku, iktar modern, iktar in line ma' realtajiet hemm barra, dejjem iżżomm f'moħħna il-valuri li dejjem ħaddan il-partit, jiġifieri maħniex ħanarmu il-valuri li dejjem ħaddan il-Partit Nazzjonalista, u ser ikonna wkoll statut li huwa iktar prattiku. Stqar li dan it-tibdil mhux se jkun faċli, però l-konferma b'saħħitha tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista tetih kuraġġ biex jagħmel it-tibdil fl-istatut li wara kollox ma jbidlux il-valuri tal-partit. Dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja fuq il-Ministru Mirjam Dalli, Alex Borg qal li dan kien riżultat ta' snin ta' falliment. Stqar li l-tuħ ta' dawl kien xi ħaġa prevedibbli u li l-mozzjoni ma tresqitx b'mod partiġjan imma fl-aħħar mill-aħħar trid tinġar responsabbiltà politika. Spjega li l-Partit Nazzjonalista talab għal kumpens awtomatiku u mhux kumpens li biex tapplika għalih hemm ħafna burokrazija. Inti trid ikollok sistema ta' kumpens awtomatika illi kif ikollok tuħ ta' dawl, kif qed jaffettwa n-negozji, l-familji, speċjalment l-anzjani, il-persuni vulnerabbli. Kelli diversi stqarrijiet minn persuni li tibatu mill-marda tal-kanċer, li għandhom il-magna tal-ossiġnu d-dar, li trid bil-fors l-enerġija. Illi dawn din mhix kwistjoni ġifieri ċuċata, it's a matter of life or death. Fakkar li l-Partit Laburista ilu mill-2013 fil-gvern u kienu li għażel mudell ekonomiku tal-kwantità li wassal biex l-infrastruttura mhux tlaħħaq. Però għadin l-intervista Alex Borg ma wassalx biss kritika imma anka soluzzjonijiet. Iktar investiment f'high voltage networks, iktar investiment f'distribution centers madwar pajjiżna illi jistgħu ilaħqu mad-domanda li hawn f'pajjiżna u iktar investiment f'renewable energy kif aħna qedna wkoll matul il-kampanja elettorali, illi aħna wkoll ma nibqgħux totalment niddependu minn enerġija li tiġi minn barra, imma ikonna enerġija li tiġi produċa minn renewable sources illi ittina l-garanzija li dejjem ser ikonna l-enerġija. Matul l-intervista Alex Borg insista illi l-antjawu li fil-5 snin ġejjin jikkonvinċi lin-nies biex jemmnu fil-Partit Nazzjonalista. Dan huwa t-target tagħna li in the next 5 years nibbildjaw internament, nibbildjaw il-kredibilità tagħna hemm barra, nibbildja l-esperjenza u l-maturità politika tiegħi in the next 5 years biex imbagħad jekk Alla jrid kif terġa' tiġi elezzjoni ġenerali oħra, aħna nkunu f'pożizzjoni, jiena nkun f'pożizzjoni aħjar, iktar matur, iktar esperjenzat illi nistgħu niksbu l-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu. Intant dwar il-liġi tal-ugwaljanza, Alex Borg qal li d-deputati kollha tal-Partit Nazzjonalista ħarġu mill-Parlament għax ridu jagħtu vuċi lil min m'għandux. Dan minkejja li l-Partit Nazzjonalista fil-prinċipju jaqbel ma' din il-liġi. U aħna wissejna lill-Ministru illi ma kienx hemm biżżejjed żmien biex dawn jiġu konsultati. U mhux billi tgħidilna illi ilhom ma nafx kemm il-sena jiġu konsultati, din mhijiex l-istess equity bill li ġiet preżentata snin ilu. Din kellha emendi differenti, kienet ifformulata differenti minn snin preċedenti u ġiet ippreżentata lilna 11 ġurnata ilu. Intant dwar l-elezzjoni tal-viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li din se tkun qed issir fix-xahar tal-festi tal-Indipendenza.